Ix-Shadow Minister tal-Edukazzjoni u membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista Therese Komodini Kakija qed titħallas eluf ta' euro għal tagħlim li obbligata tagħti fl-Università ta' Malta. Minkejja l-impenji li għandha fuq bażi full-time fil-Parlament Ewropew u fih dan il-Partit Nazzjonalista, Komodini Kakija xorta żammet il-pożizzjoni tagħha ta' lecturer fl-Università ta' Malta. Bħala lecturer f'livell TR4, Komodini Kakija mitluba tagħti minimu ta' 98 sigħa ta' tagħlim f'sena, inkluż li segwi żewġ studenti li qed jagħmlu kors f'livell ta' masters. F'risposta tal-mistoqsija parlamentari li ngħatat ftit tal-ġimgħat ilu mill-Università, li hija istituzzjoni awtonoma, intqal li Komodini Kakija hi meħtieġa tagħti 4 sessjonijiet ta' 4 sigħat fil-ġimgħa u li jinkludu tagħlim, riċerka u xogħol akkademiku ieħor. Timetables tas-sena akademika li għadha kif għaddiet u li huma pubbliċi juru li f'sena din ta' biss 39 sigħa lectures. Il-bqija tas-sigħat suppost li ddedikathom fuq riċerka u xogħol akademiku. L-informazzjoni miksuba minn One News turi li l-pakkett ta' ħlas tagħha jammonta għal total ta' madwar 18,000 euro fis-sena. Meta Simon Busuttil ħabbar li fix-Shadow Cabinet tiegħu inkluda lil Komodini Kakija bħala Shadow Minister tal-Edukazzjoni, kien tqajjem il-punt kemm din se tkun preżenti f'Malta, inkluż fil-Parlament Malti biex tagħmel dan ix-xogħol meta hi diġà għandha xogħol full-time fi Brussell. Issa ħareġ ukoll kif fl-istess ħin Komodini Kakija żammet ukoll il-pakkett ta' 98 sigħa tagħlim fl-Università ta' Malta u li skonti qed timxi mal-kundizzjonijiet mitluba lilha bħala lecturer.